Mindu l-Gvern kiseb mandat ieħor beda jwettaq il-programm ta' ħidma għal din il-leġislatura, mill-bidu wera li s-settur tal-housing kien se jkun priorità. Il-budget tas-sena d-dieħla se jkompli b'aktar ħidma bilan li jkun hemm aktar djar soċjali iżda fuq kollox djar affordabbli għaċ-ċittadini. Fid-dawl li tkabbir ekonomiku wassal ukoll għal numru ta' sfidi, il-Gvern se jagħmel bidla radikali fl-għajnuna li tingħata biex is-suq tal-kera jkun aktar affordabbli. Il-Ministru Scicluna qal li l-għajnuna se tvarja minn massimu ta' 3,000 euro għal 5,000 euro fis-sena skont iċ-ċirkostanzi tal-familja. Biex wieħed jibbenefika minn dan is-sussidju, irid jilħaq żewġ kriterji u t-test tal-mezzi se jkun xi ħaġa tal-passat. Is-sussidju qawwi tal-kera jmur id fit mal-white paper li nida l-Gvern dwar is-suq tal-kera u li bosta għaqdiet fosthom il-Caritas, min iħaddem u l-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi laqgħuha b'mod pożittiv. Il-Ministru Scicluna fakkar fil-bini ta' kważi 700 residenza soċjali b'investiment ta' 50 miljun euro. Il-budget jolqod b'mod pożittiv ukoll lil dawk li jgħoddu aktar minn 40 sena u qed isibuha diffiċli li jixtru dar minħabba self mill-banek. Hawnhekk il-Gvern se jnier iskema fejn dawk li jħallsu mhux inqas minn nofs il-prezz tal-proprjetà il-bank isellef il-kumplament tan-nefqa. Dan fil-waqt li dawk f'din l-iskema jħallsu s-self fuq numru ta' snin bl-imax tal-bank jħallsu l-Gvern. Il-Gvern ma nesix lanqas li sidin tal-proprjetajiet li għandhom irwol importanti fejn jieħlu djar affordabbli. Fil-fatt se joħroġ skema li se tagħti inċentiv fiskali lis-sit permezz ta' tnaqqis ta' taxxa fuq il-bejħ tagħha f'każ ta' kirja affordabbli għal perjodu ta' 7 snin. Il-Gvern qal li ġew identifikati qatt ta' proprjetajiet tal-Gvern li tħallew abbandonati u kif dawn se jiġu rranġati bi skop li jintużaw għal housing soċjali. Dan ix-xogħol se jsir bi sħab mas-settur privat filwaqt li l-proprjetà tibqa' tal-Gvern. Il-Ministru tal-Finanzi ħabbar li għal sena oħra estenda l-iskema tal-first time buyers, tas-second time buyers, it-tnaqqis tat-taxxa tal-bol f'każ ta' xiri ta' proprjetà f'żoni ta' konservazzjoni urbana u proprjetà f'għawdex.